Laqasillu, Mandy, u inti tifhimha daqsidin, għax inti kont fil-korp tal-Pulizija. Illum dak li qed jiġri dan l-aħħar. Fil-waqt li sewwa qal Robert li l-Prim Ministru għandu l-prerogativa illi jagħti l-pari l-President fuq il-maħfra. Però fil-fema tiegħi sar żball kbir illi kompli idajjef dawk li huma l-istituzzjonijiet. L-żball kbir illi sar kien fl-ewwel lok illi fit-19 ta' Novembru il-Prim Ministru mar jagħmel press conference fejn qal illi biħsiebu joħroġ proklama. Jiena għalija dik personalment ma missu għala qatt dik l-informazzjoni għalkemm hija l-prerogattiva missu żamm għalih. U ma qatt mela meta jitkellem rispett kollu, meta jitkellem ngħidulkom biss. Il-Prim Ministru iktar tard illum u tifhem dak li ħa ngħid għax anke il-Prim Ministru fil-verità jaqbel ma dan li qed ngħid. L-għada wara li qalilna li kienet ħad tingħata din il-proklama li għadha ma natax. L-għada kien hemm l-iżvilupp ta' Porto Mazo. Inti fil-fema tiegħek, għaliex ġara l-iżvilupp ta' Porto Mazo? L-iżvilupp ta' Porto Mazo huwa għaliex il-perċuna konċernata seta jifhem u fhem x'inhu huma l-problemi li sejjer jiffaċċja. Jekk tara x'qal il-Prim Ministru. Mhux hekk, kieku huma qal xejn il-Prim Ministru baqa' jaħdem bil-kwiet u bil-kalma minn flok ma' ħarġi. Ma' kienu joħorġu għam il-gazzetti u konna najdu għal-gazzetti. Ma' konna xin konna nafu. Kienet jahbi il-Prim Ministru. Ma' konna xin konna nafu. Ma' konna xin konna nafu. Jgħamil il-press conference. Jgħamil il-press conference meta l-investigazzjoniet. Jgħamil il-press conference meta l-investigazzjoniet inqalqu lesti u ħat toħroġ il-maħfra ġiet konkluża bħalma ġara meta kellna sitwazzjoni ta' każijiet simili ma toqgħodx tagħmel u toħloq dal-ħajb kollu. Fil-fatt idhom il-Prim Ministru Robert spjega u qal illi minnaħa tagħhom dak illi ġara fit-20iet kienet xi ħaġa illi l-Pulizija ma xtaqgħux li ssir għaliex bidlet il-kors tal-investigazzjoni li kienu qegħdin jagħmlu. Però dak illi ġara fit-20iet ġara propju minħabba l-iżball illi sar illi fil-19 tmur toqgħod tgħid illi ħadd intrabat ma xi ħadd u dan ix-xi ħadd imbagħad ġie żvelat li se tatih proklama. Ma kienx il-kompetu tiegħu f'dak il-mument li jagħmel dak il-kumment li jagħmel għax dak il-kumment partikolari qed itellef u ħajtellef din l-investigazzjoni. Hekk ukoll u inti bil-fors ma tistax ma taqbelx miegħi. Rob u għandi fuq għadin. Situazzjoni bħal di, ma mhuwiex il-Prim Ministru illi jmur joqgħod jagħti lill-press dettalji u mhux dettalji. Hemm istituzzjoni li suppost tagħmlu dan. U l-istituzzjoni li tagħmlu hija l-Kummissarju tal-Pulizija. Issa fil-waqt li l-Kummissarju tal-Pulizija m'għandux għalfejn joqgħod jagħti police briefings u għandu ħafna xogħol aktar importanti x'jagħmel milli jagħti police briefings, però ġejna f'din is-sitwazzjoni illi hawnhekk kważi kważi wieħed qed jibda jiddubita. Min qiegħed imexxi eżatt timexxi għall-Kummissarju, imma biex inti jkollok Prim Ministru li għandu dawn id-dettalji mhix ħaġa tajba fil-fema tiegħek. Tinsewx ukoll, Rob, u Wendy. Konkludi. Tinsewx ukoll. Tinsewx. Illi din hija investigazzjoni illi indirettament tolqot lill-Prim Ministru mill-viċin u mill-viċin ħafna. Bil-forsi tolqot il-Prim Ministru mill-viċin u mill-viċin ħafna, dana jekk jirriżulta kif jidru li huma l-indikazzjonijiet. Illi l-isplużjoni ta' din il-ġurnalista saret mill-persuna li bħalissa qiegħda tiġi meqjusa bħala person of interest, sewwa, irrelevanti jekk hux ħadd tkun hi, id-dera hekki u hekk qed jidher minn barra, m'għandux ikun il-Prim Ministru f'investigazzjoni li indirettament tolqot lilu n-nies ta' madwaru illi joqgħodu jiddeċiedi fuq x'ħajamelaw u x'ħajamel hemm u ħiez kważi kważi f'kuntatt u f'linja diretta mal-Kummissarju. Jekk irid ikun ikun, però għalmenu jagħmlilna l-pjaċir. Irid ma għax jgħidha b'mod pubbliku. Tinteressa lilu b'tali mod li l-konflitt ta' interess u evidenti. Jiena dan huwa każ sensittiv. Huwa probabbli wieħed mill-ar każijiet li rajna f'dan il-pajjiż. Huwa każ sensittiv u jiena qatt ma tkellem fuq il-mertu u mhux ħanitkellem fuq il-mertu. U daw hemmhekk ma naqbiex mal-ħabib tiegħi ġew. Daw issa li lin mill-kamp kriminali anke fil-kamp politiku daw l-assumptions li nassumu illi kieku rreżenjaw ma kienx isir hekk għalfej ma kienx isir hekk kieku rreżenjaw kieċ kembru Konrad Mizzi għax għalihom qed nirreferu x'kien ħajġri differenti ma kienx ħajsir l-assassinju hekk qed ngħidlu għax jekk qed ngħidlu hekk spjegaw li għal xiex għax jien ma nistax nifhem spjegaw li għal xiex kieku rreżenjaw. Toħroġ weħda. Spjegali għal xiex saret elezzjoni daqshekk bikrija.
Spiegali għalxiex, ħana jilek għalxiex. Rispondiħi, ma ċuż għazza fil-sozija. Xkien sejġi differenti, xkien sejġi differenti. Ħana jilek xkien sejġi differenti. Kien ikollna ftit aktar fiduċa fil-Prim Ministru tagħna. Illi ngħidu wara, il-Prim Ministru kellu għażla qudiemu li hija għażla importanti. Ma intom qed tgħidu kieku ma sarx l-assassinju spjegalna għax s'issa jiena ħadd ma tal-inha ġurnata. Allura huwa warrab il-persuni li kienu implikati u fil-fatt jirriżulta illi dawn huma l-uniċi żewġ politiċi Ewropej illi baqgħu fil-post tagħhom minkejja li jisimhom dehn fil-Panama Papers. Kienet jitkellem saqsam mistoqsija. Ma importanti li nagħmlu dak l-ewwel punt. It-tieni punt, x'kien se jiġri differenti. Imin tieder lek, imma bis-serjetà, avukat intelligenti u kollega u ħabib tiegħi, illi inti suppost taf biżejjed, illi illum u dakinhar meta ħarġet l-ordni propju ftit wara illi ġiet żvelat minn Defni Caruana Galizia 17 Black. Ħarġet l-ordni u dan nafuha x'qiegħed fil-public domain li tinqatel Defni Caruana Galizia. Li kieku meta kellu l-Prim Ministru jieħu l-azzjonijiet tiegħu mill-ewwel. Kien joħodhom. Għadana huwa statement permettili li kolużi jaġeb li għana. Lille, ma tridni li kieku l-Prim Ministru ħal-azzjoni mill-ewwel tiegħu kien juri mill-ewwel illi f'din il-pajjiż m'hawnx impunità. Jiġifieri jekk int tipprova tagħmel xi ħaġa, allura se tittieħed azzjoni. U allura nsaqsi, fejn kienu s-servizzi segreti, istituzzjoni oħra f'dan il-pajjiż meta kien hemm ir-run-up għal-til ta' Defni Caruana Galizia. Hemm inkjesta l-ewwel darba li ġrat fl-istorja tal-pajjiż fejn hemm tliet imħalfin issa li ġew maqbula mal-familja tas-sinjora. Ma kellux għażla. Caruana Galizia, meta jsiru mbagħad ma kellux għażla. Rigward ħan irrispondi ftit rigward il-kummissarju, il-kummissarju mhux elett mill-poplu. Ġipur kummissarju m'għandux obbligu jagħmel press briefings biex jissodisfa l-att u l-abtit tagħna. Kummissarju xogħlu jinvestiga. Kif qed jagħmlu? Kif għamlu meta resqu dawk it-tliet persuni wara 50 jum. Ħadmu meta ikollux, Peppi. Għax tress u press briefings minn flok. Tress u fizzmin. Mhux xogħol li jagħmel press briefings minn flok. Għamlu xogħolhom sew u tress u tliet persuni f'ħamsin jum. Ma jinsomx isiru press briefings. F'investigazzjoni delikata bħal din. Tagħmilx press briefings. Qed tellifni. F'ħamsin jum. Fek għax inti kont pulizija u tafxet. F'ħamsin jum. U xorta dil-kumpilazzjoni ta' dawn it-tlieta minnies ġiet imbiċċra b'kawżi kostituzzjonali. Aħseb u wara f'dan il-każ issa kieku ma nħalluhomx jaħdmu b'mod seren. U inti taf għax aħna hekk nagħmluhom il-Bank tad-Difiża nipprovaw kemm jista' jkun il-proċess tal-pulizija kemm jista' jkun imbiċċruh. Ħalluhom ħallih jaħdem il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Prim Ministru mhux qed jaħdem hemm bil-press briefings tiegħu. U mhux qed fixkel l-investigazzjoni. Iżejda kienet għandu obbligu kien jiskatta meta l-investigazzjoni ħatinala. Meta l-investigazzjoni qiegħda fl-aħħar tagħha. Mhux għamilna ġimgħa sejrin kulħadd jispekula u kulħadd jiġri. Issa għandu il-Prim Ministru jgħidilna x'qed jiġri. Issa u jidher seren u b'mod konvinċenti għax qiegħed inaqqax kull kelma li qed jgħid qiegħed ikun kawt ħafna biex ma jiġrix Peppi kif ġara qabel. Meta Prim Ministri oħra għaġlu u preġudikaw l-andament tal-proċess kriminali. Sekolli nwaqfek għalissa morru għal-break, niġu lura, baktar mistoqsijiet u baktar diskussjoni. Tista' tagħmel subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank biex tara ħafna aktar videos tajbin bħal dawk. Ma tistax ma tagħmel subscribe.